waħda minn ġihom dik l-art li rabbithom għal dak id-dritt tagħhom jitkarbu għal xejn jittalbu ħerqana għal paċi xewqana miċħuda minn kollox jistaqsu għalfejn bla jkellu kura sfruttati u maħqura jfittxu disprati li jsibu l-ħelsin fuq dajsa għajjina mal-mewx ta' blaħnina jitbandlu fuq rotta li twassal ximkien Art it-tama edha fil-bot għal-ġoħdana jersu bil-mot et jinħallissa iċbar għat jinstab ġejjin aħjar Art it-tama edha fil-bot għal-ġoħdana jersu bil-mot et jinħallissa iċbar għat jinstab ġejjin aħjar L-art imwegħda, l-art imwegħda Kull meta x-xems titla ma tara għad bidla għal dawk li fil-biża qed jgħixu kull jum il-mewt qrib għaddejja u kif l-mexxejja tal-poplu imsejken li spiċċa maqsum mill-qraba mifruda ilena meqruda fil-qalba tar-rifnu titqalleb ir-ruħ minn fejn ġiet il-ħtija ta' din it-tbatija titrażżan il-karba tal-bniedem u ġuħ Art it-tama edha fil-bot għal-ġoħdana jersu bil-mot et jinħallissa iċbar għat jinstab ġejjin aħjar Art it-tama edha fil-bot għal-ġoħdana jersu bil-mot et jinħallissa iċbar għat jinstab ġejjin aħjar L-art imwegħda, l-art imwegħda, l-art imwegħda edha fil-bot għal-ġoħdana jersu bil-mot et jinħallissa iċbar għat jinstab ġejjin aħjar ġejjin aħjar